Ġusa, rista jisilli l-għalusi se tamillek bridesmaid so għaftemtu għek, jisilli ma tibqax mil-ġildin taf, ranġaw da xej. Għacċettajt li tamilli taf għalixu, għax inti fissajt li t-konvertija għalek taf għax kieku. Ma, insomma, isma li rasa ta' għatikolawi? Għalja ma jistax ugu, ma lajn nistan għodza dak il-ħin min jisimak, l-ammur ta' ċandix namel, l-għol ma nitimbiddel il-ħaber ta' qampina l-kbira. U bat li taħsel il-korsija, ma tarax, x'tessa hija ġus. Naqra spagetti bizzazza tal-likka ta' taf kemm iħobbhom fins dawku. Nista' nobsor. Mara rani tila l-artali, miegħek. Veru ġus, għandek tajtux, arusija wara arusija, kollox jasal. Iva, laħal il-bist il-mant kien meta għamilt il-grizma tal-isqo. Iva, da xkien ftakart fi żmien il-ħaġar ġus. Iva, fi żmien il-ħaġar. Imma se nfattara ħija, mora fi żmien il-ħaġar. U ma min ġus, ma bnidem gustus. U ħelu. U senjur. U ħelu. U jagħmel ħelu. Għandek tgħid ħil ħaddiem għamlu ili. X'għamlu? Seħalluni b'kull imkien maqluħ, tikkonfondi, inti dik il-għamlu fuq fil-kamra ta' stodda se tbiddel. Isma' tiftakar ġus. Għadda biġi għarani l-bira il-Knisja. Is-sur Borġ. Daħalem, taf, kif rani id-defa l-kubter u d-divi. U talabni biex jiskorri, s-siddendi jena battu għad patriġilon. U batatlu sur Borġ fuq l-affari xamil narranġajna xaħġa. Sejtu, sawa? Sawa, u xaħallek, dak il-superjur da. Għalli li se nirranġaw. Lex, superjur, demonju. Min daħallek rasek li dak superjur. Mux ustess għalli ju tal-mużew? Le, superjur tal-mużew, imma tal-arti, mux tal-mużew li għed taħseb jinġus. Għallax għallek li se jirranġaw? Għalli li se jirranġaw. U tafx għallu għal, għalli li naħseb dak il-fuħħa li sabu, mux ħaġa importanti xejta. U da waqt jgħidu l biex kompli għaddeja biex xol tal-madum ta. U jibasa bil-lestuli. Samel, u xil-lestuli sa dik nar ta' t-tieġ ta' u iva ħares ikomplu l-lestuli meta nkun imsifra. U inti għalik u xorta issa, inti anka affarijiet tal-regali għed t-konfondi fejn se noqgħod edhom, inti għalik edhom tal-banju. Laqwa li issa se tiżżewweġ ġuż. Oh, mela, veru sowa qed tgħid. Għandek tgħid bħallum tliet ġimgħat. Inkom iż-żewġa bħallu tliet ġimgħat. X'inhi bħallu tliet ġimgħat? Kemmel għalija iktar jien? Kemmel għalija iktar? Tassew li bħallu tliet ġimgħat? Bħallum tliet ġimgħat, mela? Ara naqra jien, għandek hija huwa jaf li bħallum tliet ġimgħat se niżżewweġ. Il-ment tmur tgħidha din. Kemmel għalija li fadallek iktar, isma' se naħrab ta'. Se naħrab għax taċ kemm għandix xogħol x'nagħmel li nkun jien. Ġifri tliet ġimgħat oħra fadal. Saħħa il-paċi minha. Rada ħija wkoll. Għandna mill-ispagetti għax nibqa' ma nagħmilhomx. Imma jien żgur li rajt sew. Pietro ħareġ minn diċċella. Jomot. Mux taf xejn hawn riħa ta' pasti. Sur irresponsabbli ux, ġejt tistaħba, jien ġejt biex ngħidlek li int ma jixraqlekx li tifforma parti minn din il-komunità penitenzjali. U aħna bħala ħutek ma jixirqinniex illi naqsmu ħajjitna miegħek. Fejn is-serjetà ta' bniedem? Fejn is-serjetà ta' bniedem li jagħmel daqs tliet patrijiet f'daqqa? U bħalissa ma nieħux rankatura l-fuqek u dik daqqa u nitfattaħ dik is-sodda għax ma nafx x'inhu jżommni. Ros, erba' kelmiet bil-galbu u mimlija karità Kristjana. Ros. Skużani, Patrik Guardiani, ma Sintak Pinto. Jast bil-gof pupul, bil-gof
sibtek Pietru jien. M'għandux jaqsam billi sibti Pietru? Jien ċella bħal din hawnhekk tixraq li Patri Gwardjan. Iva. Biex tiġi kastigat bħal speċi. Kulħadd bravu f'dan il-kunvent, kulħadd jaf jgħod sal-10, jien ukoll naf naħnod sal-10, da skur li trid ċella bħal din. Anka Patri Pietru jixtieq ċella bħal din. Għalli kun jista' iċ-ċella tiegħu minn post tal-ġabra u l-konċentrazzjoni u l-kontemplazzjoni jibdilha f'dolċerija. U anki Patri Ġlorwu jixtieq ċella bħal di, ħajkun jista' jqgħod jikteb bil-kwita f'xemmem taħt barra l-pasti, mimli karti u kodba qisna librerija. Żgur li kulħadd jixtieq li jkollu ċella bħal di, mill-bot minn kulħadd. Mela x'inhi? Ħasra n-nervi li għandi n-nervi m'hemmx li rrazzanom. Insomma, rabu kull. Nista' nkun naf għalfejn kont qiegħed tfittex lil Patri Pietru. Jekk ma jimpurtax Patri Gwardjan nippreferi li insolvija waħdi din il-biċċa xogħol li hemm bejni u bejn Pietru. Dejjem jekk ma jimpurtax Patri Gwardjan. Ma ġara xejn. Ma jimpurtax. Anzi, jekk inti taħseb illi jekk jiena nidħol fil-biċċa flok ġiti sir id-deni, allura żomm kollox għalik. Jiena ma nħux gost nidħol fit-twejr ta' ħaddieħor, le, dajli xejn. Ma trix niġi waslek sa' isfelux Patri Gwardjan. Biex ngħidlek il-verità, Pupul. Naħsibni mmur waħdi noqgħod naħseb fuq il-kliem li ġieli għattu li ma misniex għattu. Jien ukoll għandi x'insew taf, żgur. U wkoll, mela aħna x'għandna x'insewu. Aħjana ħalli jitbejgħat ftit. Koseb ma għandu ftit raġun taf. Ma misniex kon daqshekk kiebes. Kif kelli nsib lilu hemm taħtu mhux il-Pietru. Ma warek der isu. Ma hawnhekk ħadd ma jrid jifhimha li jien imbulmat b'nervi u l-iskotti. Ma nista' nżomm kalmien, għajd li nista' nżomm kalmien, nista' nżomm kalma u ġewjen! Jaqaf ġara Pupul, deċidejt li titfaxxix rekit tista' jew. Kolla Fred. Kollu sew Fred. Kollos sew. Għaltajt, kull min jintelef, għaw sipruħu fil-ċella tiegħi jien. Għaw ġewi. Isma ġara għalek għandek nara għalek għandek għandek homor dar. Homor, no? Ux xmar. Għettana, għet nħossu bżoġ bżarit mill-homor u nispera li ma tifqani xu tkompli tqabbiż li jinti. Issa u għol. Ġara biex dan ikwit kollox. Ġara minn kollox, dolodu reġaġi jinvistan it-tabib. Ejfa, u xqallek, X'qalli, x'ma qallix, Fred. Fost l-oħrajn qalli, Patre Popol, kull meta narak qoddemi nistħajlek isek ċilindru tal-gas. Dak li qalli. Tisplodijiet jorqosa u ġew, ħalli trijat ir-raħal kollu. Mela laqqas li ngħidlek li ġejt ngħidlek tal-għandek dirrak fuqek. Tajdli, xtajdli? Le, Xtajdli? Xtajdli xaġa? Mela suppost li tajdli, xtajdli? Suppost li ma ħajar ma ngħidlek xejn, ma mhux li għandek dirrabja kollha. Imma minuta, Fred. La suppost li ġejt tajdli xi ħaġa, suppost li xi ħaġa li tikkonċerna lili. Mela allura jaħtex li tajdli. Anzi lilek l-iktar li tikkonċerna. Jekk għandu jkun jaf xi ħadd biha dik, huwa jien. Imma issa jien għandi konfondi hemm f'dil-pożizzjoni li jien għandi x'ngħidlek joliem. Għallina aħbarijiet kollha. Kien Għatini aħbarijiet kollha aktar mill-li għandi. Mela allura jien suppost nkun naf. Mela allura jien nistess li nkun naf. U meta nkun naf. Kalma nara, għara namlu bieċa xogħol jienu insewwa. Jiena ngħidlek li tkun taf. Sewwa, imma it-tieni garanzija li l-ewwel li taraw fuq il-bejt biex li għandu jsir għall-bera. Mela affarijiet. Issi għamar tajlek xejn. Għamel ninsa, Fred nisist li tajdli u t-tajdli issa la ġejt tajdli. Mela sinjali aħbarijiet kollha. Għara sanajtek, Fred. Jekk minn tista' tajdli taf sa nagħmel. Sa niftaħ dak il-bib bras. Bras sa ngħidli. Popol, il-biża tiegħi waħda jaħasra. X'inhi? Jekk ngħidlek dak li għandi ngħidlek. Nibża li xorta tifħu brasek dak il-bib. Mela allura jaħdix li tajdli iktar. Għara sanajtek, Fred. Jekk minn tista' tajdli issa sa not 5. U mal-5 wieħed li not niftaħ brasi. Kalma, Wieħed. Kalma.
għatlek illi inti tagħmilha l-parti ta' Santa Svetlana. Hekk għandlek oħtok ġuża, trid tagħmel il-parti ta' Santa Svetlana. 4, 5! ما جرى شيء فاتريكو امشي Ejja ngħidu kelma għaw, għax hemmhekk hemm ħafna trappara bl-qalawna. Allura, Għamminni, Fred. Matul ġurnata naħseb li sfik. U billej ma nistax nagħlaq ajman. Iva, tajdix li qed tkun tagħmel ir-ronda u wissa. Sirt isni farfet. Għafet il-lejl. Nittajja, Fred, nittajja bla mistrieħ. Min irdu mal-liħor. Fidlam ċappa. Kolla mħabba mimli għatra. Qed tismaħħa Fred u xilloktu. Dik hekk sejra ta' fil-ħin kollu. Ma nistax niftaħħa għax taqbes fuq u tigran fa. Jiena ma nistax noqgħod kwiet, ma nistax insib paċi, ma nistax neħles mill-inkwiet, kullu kien bl-inkwiet kien. X'inkwiet? Għandek x'inkwiet qed jinkweta? Ja, Fil-każ taf ma min għandek tiftaħ qalbek ma tfajla li għandha qalba kbira desa daqs dinja. Għandek xi kuġdid, hekk xi għandek xi kuġdid, mej jiftaħ qalbek, mej. U fċidu għajja għallum, it-nej l-entofin. L-ikwit li għandi kollu mħabba fikum koll. It-nej taħtu, għax it-nej li intom tilu daħlu l-parti ta' Santa Svetlana. Taf ġara, taf mux ġara, b'konsekwenzi ta' dan kollu. Patri Popur ħarankatura. Illi baqa għaddej dritt minn bib miftuħ. U f'nofs il-kurutur kif niżel it-taraċ, jintaqa mal-gwardjan illi tajru tefaw fl-art u b'konsekwenzi ta' dan kollu għamillu 5 punti eżatt fuq l-istess post fejn dejjem qasam rasu joqsam tirujiet. Miskin. Ma tista' tiġi tgħidli li għarġajt għamiltlu xi ħaġa oħra, Le, imma għamiltlu l-ewwel waħda u għax it-tejn intom qegħdin tiġġieldu minn minnkom jagħmel il-parti ta' Santa Svetlana. Fred, għax il-parti ta' Santa Svetlana lilu li bis tixraq. Dik li xraq il-marta galbu, Għurex, issa ġabu taħqalnex. Sejra? Fred, għax ismaħħa l-oħtob xeċini. Istess settibat nifħal il-lupu. Smajta, u smajta. Semmu, għara nismejra. Law ġew ma tarawniex iktar. Għara xafitli għaltlek intom stess toħtok għed tibatni minna. Seta għed titlif miruħa. Niflek ruħa u temmintajn. Temmintaj li ma tiġix law, temmintaj li satmur fħaq il-lupu, minna dik mux taslima kolla jafawa kemm misfrattata dik. Taħseb li għedek kif majn. Taħseb li mbagħad għadha terġa' tiġi, issa tara kif għad terġa' tiġi. U dak kollu intaħti ta' intaħti għax li kieku inti insistejt biex il-parti ta' Santa Svetlana nagħmilha jien kieku dan ma sarx kollu intaħti dan, intaħti. U għarġajt lura x'naf li inti tikkaverjani, jekk isibni hawnhekk il-maħbuba tiegħek jibqa' ċerti toqtolni żgur. Isma, aħna se nibqgħu sejrin bija dil-kantalina jew. Inti għax ma tilix minn l-ewwel il-porti ta' Santa Svetlana jien se nagħmilha u mhux jaqgħu qed tibża minnha. Mhux għax nibża minnha għalkemm ma nafx min ma jibżax ta' jien. Imma jien ma rridx li propru ftit ġranet qabel it-tiġ jien qalali l-inkwiet. Issa, Sinjorina, immaġina lilek libsa ta' bridesmaid b'dak il-ħafna ċfuf u antaċċoli u mbagħad miġġielda mal-istess sarusa. Ħajd il-mintajda din, il-mintajda. Le, jiena it-teatrin fuq il-palk biss namlu. Inti kellni maċċaru għajdila li Santa Svetlana ma kellix le tal-venerabli li għandaj. Huwa x'qal huwa? Huwa isu ras maqtuwa. Semma li anke fil-konvent għalim isiru traċedju, korrimentu ma nafxiex. Għalli sena, ma sanu qotaw jek tiġaw taqtolni dik, skur. Ma jistax ikun nibqaw jien. Ara,
kif il-bib mbexxa, semmur nitla nara kif fuq il-bejt. U jien ma jistax noqgħod ta' ma Tibżax, inti ejja miegħi, u ostenna taħt it-terraġġ ta' kemm inkellima. Fim, ejja morru, ejja. Nistakol naf biex għattitħa, Satan, jien biex għattitħa, Niftakar dik li ħedġajt il-gwarda. Bradu faċlata. Bekk għattitħa, feja daħqa u kol, int bnidem serju, da pretendi li int bnidem serju, int. Emma morajt li popol, morajt li. Emma ħajmata il-rakonta li ġara taf. Abad nibħal bart birma ġisme korra. Ejwa, u għara bart kbir li tikun tam biex jinfettik il-solza li għandek taf. Sem kompli jew mux sem kompli? U kompli ftit iħor dal-waqt għaddiħ l-ġilor muwint. Kif nitfajnejja u naraħtik il-paċċa barasu, sajjintu Mustafa paċċa. U għandara kem ċabu tajja pupun. Nerġa' ngħidlek illi dal-waqt għaddiħ l-ġilor muwint. Kollok insinuazzjonijiet, dak li sew. ħaġa li mhux minna pupun. U xejn għajdiħed kemm tibġi brasu. Iva kollu sew nammetti mid-darba u għefem inti tafa li xġara, L-ewwel net minħabba l-aħbar illi ta' nifredu. U t-tiniet tal-ġilor munzerta fetaħ il-bib meta jinkont ġiġa sa niftħu brasi dak il-bib. U naqra se tasal biex tajt li t-tor kien tal-gwardan li ġib id-dinja. Il-bis m'għandek tor ta' kasleġan il-bis. Il-nervi li għandi għaw edin nemlu frasi. Għandi għatid bħalissa, anke bl-atċerġamenti għaw, u kolli tifqossu minn emnu. Nista ma noħdix bekbira jien. Nista meta ġifredu għalli li uħtu trid tagħmel il-parti ta' Santa Svetlana. Nista. Sekkan dak raġun. Kważi, anka jirrid tħajjar il-xerret tema minn ħajnejja. Imma l-popol, irridu nħodu ftit paċenzja taf. Ma ninsewx li 4 tiem oħra se niġu bżonna, rrid ngħid li 4 tiem oħra se tiżżewweġ taf. Ara l-veru Patrick ħarretta int. Inżaqqek leqtes ħaġa li għandek inżaqqek. Popol, tinsiex lissa seffa ta' Ramadan ċirta li diġa urina l-kapacità tiegħu fl-10 anniversarju mis-saċerdozju tal-Gwardjan. Naf, u mela ma nafx, u inti t-testjajtu sew li kell tiegħu. Sew doktu li kienu l-ħelu tiegħu għaxejn. Preċiżament u mawx għalij. U veru mawx għalija, għanzi t-tajt li ma kienx għalija, għax kollox ħadd u li ma ħallejt li xejn. Inti ta' fejlu postok int, ta' fejlu postok, fil-Dipartiment ta' Tindif, postok inti. Bizzejjed, popol. Bizzejjed. Ġara, irnexxieli ninfet is-sonza li għandek u missejtlek il-laħam il-ħaj, ħallejna bit. Kull meta tkellimni jien, popol, turini x-xejn tiegħek. Tajli kemm jien minn xejn. Aqtax daqxej ta' xej fejk, bit. Tibżax. Inti ħabbija, popol. Ġibta li għaddi gastronomika u għaddi ta' sekreti kolumbi sarabli. Imma sawa najt jem popol, sawa najt il-ħnina ta' sama kbira popol. Kbira, u għaw jak xej naqbel miegħek żgur. Imma saqqek akbar minna taf bit ara tlaqt lemjen. Ma kienieċ ċedeja ħażina bit tal-gwardjan taf li taħċella bħal din l-Fredo, għat insibuha tajba u lekk aħna ta' Tajba, biex kunta emmi tajba, saqsilili. Oh, xinti iżjed, għana frid. Għaw besser abu. Kolli. Għattajt isna triq il-Repubblika u kull min ikun għaddej pup jidħol ġewwa. Għax kien ġejt safri. Ma importax min ġejt saċċella tiegħu. Għadin nitkellmu ftit insomma niftħu qalbna ma xurxin fuq dak li għaddejjin minnu. Mux kellu għazina tiftaħ qalbek popul se ngħidilek, għajja min tiftaħ xi rasek. Sekku, għakajjen nafret,
Niftaħ titqalbi ma' popola. Ewa, kolli, sortu mux hekk nafek meta tkun fiċ-ċella tiegħi, sortu nafek tiftaħ abti toru. Tiftakar fl-abti ta' toru. Tixtoħti ma semmejtuħ xinaqra il-ħelu u li kelli se jkun. Minna referenza ċkejk. Eżatt, s-sala ġibna d-diskors żwieġ, toħtoħ. Għadu għal-5 ġimgħa toħrux. Tixtoħti bidla kien u laqqas għadu għal-5 ġimgħa toħra. Mela allora għalja Għal 3 ġimgħa toħra tixtoħti. Tlieta. Alleluja! 3 ġimgħa toħra. 3 ġimgħa toħra taħbot ir-resta ta' Santa Svetlana. Mela allura la uħtok sa tiżżewweġ 3 ġimgħa toħra, il-parti ta' Santa Svetlana ma tistax tagħmilha. Mela jien meħlus! Jien meħlus! Għalli nabda għawa. Le, mux għallina għallik minnek. Għaddu raġun jifra. Għalix 3 ġimgħa toħra bin, tiżżewweġ oħti. U 3 ġimgħa toħra eżatt. Ir-resta ta' Santa Svetlana, fl-istess jom u fl-istess ħin. Stenna. Mela allura dan ifisser. Taf li l-koppa nħallet weħeda. U żwieġ toħtok se jaħbad eżatt mar-rexta, allura r-rexta ma tistax issir. Brother ta' sekku. Allura ċummela jew. Mux waħdu u nifirħu aħna wkoll. U nifirħu fik ma tistax taħtal-ġuża. Paċi u slim ċa-ċa-ċa. Paċi u slim ċa-ċa-ċa. Paċi u slim ċa-ċa-ċa. Paċi u slim ċa-ċa-ċa. Tafli bil-daqqa, daritlu rasu. Mela xini? Mela, għara, zobba għal-prova dawar il-għalajni. Illa huwa kemmejjem jibidem kontajt li ras il-gwardjan jibsabba mux taħseb ta' zom ta' xejn, tiro. Dawar. Joħos ta' xjoħrab, ejja pinteħ dawraj. ايوه انت شايف المرأة مش تجي راس جيرو ايوه دور ولا شيء اخر لا اصلك يكون كل شيء سردو يا فندم لا ولا نرجع هيا انت الصار مرفوع هيا بدري ايوه انت شايف واحد الجوارديا ايوه يا كيف بدر الجوارديا كيف تخصك طيب تخصك اهيا في فريدو دي فريدو استنكنا xinu jiġri f'dan konvent. Għax waħed, u bil-waħ, darit l-ek rasek, u bdejt niprofa ġibilek f'posta jisawa. Jari ġibu raskom f'posta fej darit li rasek. Għalix, kont senajt l-ek xtar. Kont ġibu jabibu, memx għalfejn. La ma mitzissa, mandibson toppa. Kont jgħat fiċċella fejn minna li memx periklu. Imma l-affari tiegħi nara l-grevja. Daqqa waħda, nisma' l-niben idobbu, inħares lejn l-arloġġi 3:30 ta' wara nofsinhar wara l-kumment rix nixtieq ħasna f'kif il-biss, u bafit kif fil-kurdun nabda fejn ikun. U bqajt niġed it-tajġ, isma' l-niben idobbu.
se jgħid li xi ħadd minnkom għalfejn qegħdin idoqqu dawn il-qiebel. Nispera li ma ġejt nixfija ħażina l-lum propju l-lum fit-tixtija jew sorbor. Xinu, trid tgħid li l-lum propju, l-lum se tiżżewweġ int? Iva, muġabba kontek li id-darba l-oħra jien se niżowweġ l-Sur Guzman. Ħanamil grok, taf? Ħanamil grok, sorbor. Grazzi, bħalissa grok għandi bżonnu. Se poġġi ftit bil-qeda wkoll għax ngħidlek is-sewwa ġej mill-mużew bil-mixi. Aha, ixroba bis-saħħa tagħna. Nixroba. Bħalissa dal-grok jagħmel li tajjeb għax ma tantx naf eżattament kif qed inħossni. Tidher taf, donnu tidher ħarira mifxur, sorbor. M'intix tajt ħażin taf għax ngħidlek is-sewwa laqqas naf kif naqbad inżewżaqilek. X'ħalli ngħidlek, inti propju llum se tiżżewweġ, ħalli ngħidlek, jiena ġejt hawnhekk propjament biex nagħmellek xut. Tagħmel xut? Da żgur. Int? Propju int? Hawk, int manna fid-desert, sinju. Manna fid-desert. Providenza, dak li ħubbi semmi hija Fredu. Ġejt minn Botaw l-Libestarante. Proset, sinju, grazzi, sinjur, taf. Grazzi. Ma stenna xi waħda, inti propjament għadek kif għad li ħad iżżewweġ illum u għalhekk ma nixtieqx ngħidlek li dak li ġejt propjament biex ngħidlek, ma insomma, bis-saħħa tagħkom. Iva, inti xut, sinjur, xut. Iva, ġej biex nagħmel xut jien. Il-Providenza mhux għalhekk għandek il-Providenza battitek, sinjur. Għax donnokkom taf li xut li kellu jagħmel il-lejla kien korru gravament, sinjur. Skużani ħafna, ħammot innejt inċensu, ħaċċensu taċ kemm se jifraħ issa li ngħidu li ġi xut volontier. Skużani, sinjur, da tara li ġejja, skużani. Għalfejn, sorbor. Għaw mill-li jeder tħalt membru attiv, mux ħazin. Skużati, taf ma ħalsa ħos daqxej mifxul, is-sinjorina oħtok fixnitni. Iwa, jena naħseb iktar fetħitlek l-abti tal-xol per inta tal-lura, sorbor. Xetajli? Xejn speċjali. Prattikament jina ġejt mebgħod hawnhekk mill-awtoritajiet biex ninforma lis-sinjura oħtok li din id-dar se tittieħdilha minħabba l-oqbra puniċi li nstaw. Kif? Tiġi xtajdi li ġejt tajdila li se joħdu l-għaddar? Ma nħaġġ. Kull ma ħaqgħtilha u li jiena ġej biex nagħmilha xut. Xut niftehmu, xut tal-ftehim li ġej biex nifirma fisem l-awtorità. Ma oħtok mid-dera fejmet li jiena ġejt hawn biex nagħmilha xut fit-tiex. U telqet il-barra, għamlet taħwita nobis. Mela blaħli ma laqqiċ femitek li ġejt biex tajdila li se joħdu l-għaddar. Inta tista' fejn barrita. Ma nafx qed ngħidlek naf li tittaqbes bil-ferħ u telqet il-barra tiġri. Kikolli ngħid ma rettajt l-laws tagħha li saret xut għat-tiġ tagħha. Jista' jkun. Jista' Tajba, di xinti taqbel, għamlina xut ruħi. Issa taħseb li taqbel bija illi ikun żballi krajik tipprova tfehma xi ħaġa il-kuntrarju dak li ġiġa taf, Tassew xkol fihom jiena wkoll naħseb li jekk jaqbelu x'taħseb. Jaqbel. Ma allura x'irrid nagħmel? Ħarajlek x'taħbel. Il-lejla fis-sitta u nofs il-quddiesa bom. Iżlit kull il-klisja. U għalminni għara ma tmux torqos għax oħtila żmien twil jaqasta tistenniha il-ġurnata. Fl-aħħar waslet. Mhux tagħmel. Tasfel li m'hemmx Xkolli naċċetta. Wara kollox, kemm ili nix-xjentifika fl-istorja li ħadd ma ntqajt mara li tassew kien ħaqqa min jgħid. U x'tassew? Is-sinjorina oħtok tidher xebba bilaqgħu ħaqqa li ikollha min jgħid. U nixtieq jien nkun jien il-wieħed preżenti fit-tiġ tagħha. Kemm qed nifu gost dar klim sabiħ li qed tajni. Propju llum fl-isbaħ ġurnata toħti. Sul box nirringrazzjak. Fisem oħti nirringrazzjak. U se tafx nagħmlu. Issa morru ġewwa ħalli oħti tikil warda li tittilbes fuq il-pavlu tajjeb. Isma' grokki ħolli Ringrazzjak. Bidek joħos. Biex immorru. Grazzi. Xem ġewġew ruħi. Se niżewweġ bniedem imżejjem b'kollox. X'in tikteb qalb ta' qalbi bniedem tal-iskola? Ngħidlek issew, ħassejt il-muża taraxni. Min id il-moża? Muża. Muża hija dik l-inklinazzjoni li wieħed iħoss biex jikteb xi ħaġa. Ullu faqqajtlek daqsxejn ta' poeżija taf li se tibqanna tifkira ta' dan l-iktar jum għażiż ta' ħajjitna. Hija l-isbaħ rigal ħireġ minn qalb safja daqs l-maġiri
ta' xmajja. Nisimu xaħlewa, ma kif tinżuġġu l-kil? Il-kilim tinżġu, isek qed tinżeġ il-bizzilla. Aqra li bis, qalbi. Naqra jelek, tajjeb, mela iftaħ widnejk. Iva, Was ara ġejja. iva. Tifkira għażiża ta' jum it-tiċ tiegħi maġuża Borċ Santucci. Xaħlew. Għal-ċensu Kuzman armat ix-xatt blaqwa dolċerija, twildet mara sbejħa daqs Anġlu u qalbina daqs Baħrija. Biex mal-pasti iż-żid kattar tomit il-ħlewwa, sal-lejla jienu int minn barranin insiru t-nejn ta' ġewwa. Xaħlew. U rajtek, ris sbejħa lejja fuq l-artal Iva. biex nizzawġu u bħal żewġ tifnik ikollna tfal. Mela, neta, żgur ikonna. Ftakart fid-dmir li l-marti irrid inżaqqa. Mela. Hekk kif il-maħtek risqa maħok il-fra li bes iċċaqqa. Jidirlek, Naf nikteb jien? Aj, ma roħx. Jaw, Aj, ma xitferfer, qed inħoss, qalbi qed inħossa. Qed inħossa tferfer. eċċitajt il-daqsek? U riġlejja qed inħossom ma nafx kif. Ma ħoġ naf U li qalbi qed inħossa, issa timprajti. daqsek sensibli x'waħda di. Tiġi xarrab lek wiċċek. Il-purtaġ daqtedili, salara bida xoq għalija. Insomma, basta għox bitek. Kella raġun taf Ġulietta titferfer, meta kien ikelli ma' Romeo, xalew. Isma' bil-ħaq. Fadal xi ħadd li fadal lu ġibilna regali. Jisa fejna fi ma baqħat kulħadd ġie min kellu jiġi, imma Fredu ħija qalli li naħseb li aktar xiġu il-patrit taħ il-ħemda. Iva, u dawk issa saru isom tal-familja ta' inti tnewlilhom l-ikel. U inti ġibilhom il-ħlew. Iva. Tidher li maħbuba x-xebbabiet. Rajtan barra xerba regali tawa, u naħseb jiswu il-flus dawk ukoll. Popul, għed nota bħali, għed iġom isa riħa taħil, matrimonjali. Asservajta di Bit, tersaqx li lem. Dik għalik zona perikolusa. Firġet najdlek. Jeħtiġlek li zob u d-dimajnejk u tamel sforz kbir li tiftakar li din miex il-ċina tal-konvent tagħna. Fimt? Iva, fim. Bas. Għandek xi ħaġa oħra ġid femini? Iva, mela m'għandix li tirrealizza li hawn qegħdin għand in-nies. Fimt? U li jiena u int aħna ġejna mibgħutin hawnhekk bħala delegazzjoni konventwali. U l-aktar ħaġa importanti illi żomm quddiem għajnejk illi trattament tat-tiex mhux qobsa jsir. U għad irid jibda. Mux, jena ħajti mortifikazzjoni sal-għaddi għankol. Ira fil-ċina kellhom idaħluna fjaw tirraħa taħar. Ma tellawniex fuq il-bejt għax il-ċina biss ħallewla sħiħa. Piet, ma nafx issa temminni li sa ngħidlek. Taf kemm qed inħossha bi kbira biex nippreżenta la dar rigal u ngħidilha dawk iż-żewġ kelmiet. Inti aktar għandek speċi xeħtata hekk u jiena f'qalbi għad min jaf kieku taqarstila xi erba' kelmietin. Di ħaġa li tikkonċerna lilek u dak il-kwadru għandu konnessjoni kbira. Allura, aħjar tippreżentaħi. Kieku taf x'nervi qegħdin jaqbduni, ma nafx temminnix Piet. Li temminni bil-qalb għatta u zaqqek iż-żefnet u tbandlet minna ħall-oħra bil-ferħ xejnata. Piet, ta' ħabib, parir ta' senċi, ta' veru ħabib li jindu ġeħilex mill-ħajt. Kieku titlob aktar bħerqa u bżelu, dan il-vizzju ta' tindifu tnaqqir li għandek josfor f'kemm tajta minn. Da parir. Isma' minni. Mimlimħabba u rispett kif tħobbetini s-solta. U bataj, namela taħma jina. Fej għandek dan nervi kolla fuq għekit. Għalfejn għax il-ħarsa itta u il-vivavċita ta' signorina ġuza li għet nessuni il-nervi u li għandek bħalissa u għet jieċitawni, Piet. Isna għamma kont f'okkazjoni jek bħal din.
ħasal ħak qabadni. U għallu popol tal-ġebeġ, għakli se tisrakki paniġirku. Għalija għar minn paniġirku dawn l-erba' kelmiet. Għar minn paniġirku, eċitament kbir. Taf qiegħed inħossom dawn l-erba' kelmiet. Isom bħal biċċa u bajt illi irrid inkerrima fuq ħanek bla snin. Qed inħossni. Għalħat u bajt. Bajt semmet biex iġġiparakum mitqabadni l-abtit. Inti ta' pariex għedħos daw il-leċitament kbir. Għax il-lum eċitat iktar mis-soltu. Eċitat iktar mis-soltu. Għandek kun taf illi l-affarijiet qiegħed narhom 4 darbit ikbar mis-soltu. Per eżempju lilek. Taf xi qiegħed narak bħalissa ħin kbir. Da' super tanker qed narak qudiem għajnejja. Daqshekk, ħakku rodet jafduni kollhom. Kif ma niftakar dawk l-erba' kelmiet li rrid nagħmel jien. X'naqbad nagħmel? Oqgħod. ħafna għalek grok, kull għamet nejn għalija, biex. Għara biss ma tersaqx lejn ix-xorb għax taf x'nagħmel, nirriżenja minn din id-delegazzjoni konventwali u nitlaq lejn ir-raħa tagħha l-ħemda. Aw fejset li qiegħed. Fil-ħanut ta' Burixu tal-imbejt li għandna hemmhekk fir-raħal. Ħakku rodet jaqduni. Piet. Għajli, popol. Kif qegħdin weħedna tajt nipprova nara għadni x'nafhom bla minn. Skur, x'tetlef, provom. Hekk xejn tajt. Iva, skur. Prova, popol. Fisem il-patrijiet kollha tal-konventana! Stenna, popol, Robi. Inti il-min kellem, l-ġuża jew l-taslima kollha. Baxx il-volum. Baxx il-volum. Għalek, signorina ġuża, illum qegħdin hawn f'dawn l-isbaħ jum ta' ħajtek biex fisem il-patrijiet kollha ta' ħemda. Fisem il-komunità, mhux aħjar hekk. Komunità. Biex fisem il-komunità kollha ta' ħemda jien santik dan se nippreżentak. Jien sa nippreżentalek dan ir-rigal illi ġej mill-qlub tagħna. Qal li magħmul speċifikament għalik. Speċifikament. Li ġej speċifikament għalik, magħmul minn moħħi, oriġinat kollu minni, imma maħdum mill-idej nobli u abilitissimi ta' Patri Ġismondu. Dan il-kwadru illi maħbdum b'sena kbira li huwa impitter mill-idej nobli tiegħu u huwa magħmul minn arti sensittiva, kollettiva, sensittiva għatta dikunu ma nafx kemm il-diva tista' tiġi f'moħħi bħalissa għax il-mustarda tiegħu tħossa ta' bisri u it-tnejn diġà qed jimmaru. Popol, qed tuża kliem bombastiku, il-lajjin u lanqas int maħna li fuq. Issa żejjed ta' issa qabbistili bis-serjetà ta' issa sa titlif l-irelli ta' tax qiegħed narah bħalissa lilek issa kawba tiddur fl-ispazju hemm fuq u ma tfuq kollox dak hemm min se jagħmelhom jien jew int. Kompli għaffeċ. Jien nafeċ, lejk, nixuf da taffeċ ta' xinfik da' sromblu ta' zrar u mux jien taf. Kollu sew, mela kompli mur tal-bomba, kompli. U għalek, signorina Svetlana, jien ansa ġibtlek biex nippreżentalek dan l-inkwadru ta' Santa Ġuża bħala tifkira ta' dram li jint kont sa tagħmel ġewwa r-raħal tagħna. U għalek, signorina, nippreżentawlek dan ir-rigal. Mid-dara mor tajjeb, Pitu. U ġobtok, qed tara kont eċitat għal xejn u mor tajjeb. Tazita, barbuljata broma populjana Għaliex? Għalli Santa Svetlana bdilta ma' Ġuża, u Ġuża bdilta ma' Santa Svetlana fl-erba' kelmiet mirqubin tiegħek. Mela allura x'ma waqqaftni xajt? Għaliex ma waqqaftni xajt? Għaliex? Ġejja, signorina Ġuża. Ġejja.
kollu sew, signorina, kemm tidher sabiħa. Proset. Ġejna nżuru ftit. U fl-istess ħin nippreżentaw lek ir-rigal ta' ċem, Gwardjanu ġilorbu ma ġewx jaw. Qegħdin fit-triq appik li jaslu tal. Jiġu żgur, Fred, taf, jiġu żgur. Dom isma tħosta karozza tiegħek. Le, da skur tal-ħobs ġus, ta' Naħseb il-ħor ta' karozza ta' tiċ, imma aħjar tara, aħjar Għamurnar. Mux għamjar t-prezentura dak il-regal. Signorina ġuza, pupurri tjajdek xaħġa. Għal-rigal. Signorina Svetlana. Ġuża. Signorina, aħna ħaffifna kemm fl-aħna ġilormu biex inkunu preżenti għal prezentazzjoni ta' dak il-kwadru ma midderaw sanna tard. Biex xorta waħda jien nilaqat ma ġilormu u ma dak kollu laqalinna ħuna pupul. Proset. Tas-sew sbieħ, u simtendi li xirqu l-okkazjoni. U jiena fisem il-konvent kollu nixtieqna wkoll ħafna affarijiet imma id-driver tal-karozza għalilna li jekk min tista' tinżel issa ħajitlaq waħdu. Ġus, jekk m'intix ġej, se jgħalu l-ħon tal-batterija, somma jkollna nimbuttaw, ta' Pitru, Pupul, ġibu bija, kumbat il-tula mek maġġa. Isa, Pitru, isa.